Ġenituri ta' persuni b'diżabilità jinsabu muġuan bil-kummenti ta' esponenti tal-Partit Nazzjonalista. F'kampanja elettorali l-Partit Nazzjonalista ħabbar li l-persuni b'diżabilità f'Malta bħala nies li ħaqhom tibdil urġenti fil-Kostituzzjoni tal-pajjiż. Fuq One Breakfast News il-ġenituri żvelaw fatti li juru kemm jistonnaw it-talbiet li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel issa. Philip Rizzo u Lorenz Borġ qalu li ltaqgħu ma' Simon Busuttil f'Ġunju 2012. Għalli l-magmiħi ma kienx jaf eżattament di daw il-problemi, għalli nsalmar waħħaġa għalli di li jtolbu tiswa ħafna flusa. Staqsew għalix f'25 sena sar ftit li xejn. Kellhom 25 sena biex id-DA Centers ma kienux ikunu fl-istat tal-lum fejn hemm 400 miktubin fid-DA Centers u 200 fil-waiting list. Għalluna li kienu se jagħmlu dar kull sena. Il-fatti huma li id-disa djar li kien hemm eżistenti, 8 minnhom kien għamilhom Dr. Gonzi meta kien ministru xi 8 snin ilu. U fl-aħħar 7 snin sar wieħed. Bejn 20 u 30 adult b'ċertu sfidi ta' natura intellettwali inżammu fl-Isptar Monte Karmeli għal aktar minn 10 snin. Dan kontra l-parir tal-esperti. L-istess Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern m'għamel xejn biex jiżgura li l-kwota ta' nies diżabbli fil-postijiet tax-xogħol tinżamm. Però s-soluzzjoni li suġġerixxa dak iż-żmien kien illi 2% intellawha 4%. U jiena bħala ġenitur dik nodda daħq fil-wiċċ. Għax jekk ma nistmawx it-2%. Kif ħatir doppja? Billi daqqa ta' pinna tagħmilha 4%. It-tama ta' ġenituri ta' tfal diżabli tinsab fil-fatt li dan il-gvern f'14-il xahar diġa beda jwettaq miżuri konkreti favur persuni b'diżabilità.